Din il-ġimgħa f'intervista fuq il-Love in Malta, il-kap nazzjonalista Bernard Grech semma inċentiv li għandu jingħata lin-nies biex jixtru l-kmamar tal-banju u s-sufanijiet. Xorta jista' joħroġ b'inċentivi oħrajn biex jagħti l-possibilità li mirid jinvesti ħalli inti mhux sempliċement ħareġ jagħmel xahru jew ħareġ jiekol, imma wkoll mar jixtri kamra tal-banju jew mar jixtri sufan. Bernard Grech għal dan ftit tal-jiem wara li qal li jkun iblaħ jekk jipproponi l-affarijiet. Dara mhux billi toħroġ biss voucher ta' 20 euro jew 40 euro, imma għax inti meta inti ħad tixtri kif ġej semmejlek affarijiet li jsewu iktar flus, 20 euro jew 40 euro mhux ħajjinuk. Sawa tkun trid allura inċentivi għajnuna oħrajn. Inċentivi biex nibdaw jistgħu jagħmlu bargains mela. Fost oħrajn biex tħajjer in-nies joħorġu jixtru. Okay. Ftit tas-sigħat wara, One News staqsih kemm tiswa din il-proposta li semma, iżda Bernard Grech ma rridx iwieġeb fuq jekk ikkalkulax kemm tiswa din il-proposta u kemm fil-fatt tiswa. F'intervista rekordjata l-bieraħ ħriġ bil-proposta qed il-gvern biex joħroġ vouchers biex in-nies jagħmlu s-sufanijiet u l-kċejjen. Nimmaġina li ħriġ biha għandek il-costings tagħha kemm se tiġi tiswa. Jiena suġġerejt il-gvern li qiegħed imexxi dan il-pajjiż illum għandu jsib soluzzjoni differenti ma jkomplix jitfixkel f'saqajh ħalli dan il-pajjiż illi suppost gvern laburista jaf x'irid jagħmel illum. M'għandekx costing għal din il-proposta? Fiċ-ċirkostanzi preżenti. Bi-proposta qasaf kemm ħad tiġi tiswa? Mela ħalli x'inti qed li żewġ domandi għamilt li erba' ningrazzjak ħan nispiċċa d-domanda. Next question. Wara li bqajna nistaqsuh, Bernard Grech dawwar l-affarijiet fuq il-gvern. U r-risposta tiegħi hija dan il-gvern li qiegħed il-gvern għandu id-dmir u l-obbligu illi huwa jsib soluzzjoni differenti u ma jkomplix jitfixkel f'sar.